Dan il-gvern qed jaħdem bisħieħ sabiex ir-residenti tal-Kottonera jgawdu minn ambjent aħjar, hekk kif kien propost fil-kampanja elettorali. Il-ġimgħa d-dieħla l-Kunsill Lokali ta' Bormla se jiltaqa' ma' uffiċjal mill-MEPA nkarigat mill-protezzjoni ambjentali. Dan wara li sar eżerċizzju ta' monitoraġġ tal-arja fiż-żoni tal-Kottonera. Ikkonfermat dan ma' One News il-Viċi Sindku ta' Bormla Alison Zerafa. Iva, mill-lat ambjentali, il-MEPA qiegħda taħdem sabiex toħroġ environmental permit sabiex ix-xogħol li jsir f'Palumbo shipyard ikun kontrollat u jiġi assigurat li qed tosserva il-permessi u r-regoli kollha fejn jirrigwarda ambjent. Kien fi frar li għadda li aktar minn 150 resident f'Bormla sabu l-karozzi tagħhom miksija b'żeba bajda fina. Ir-residenti sostnu li ż-żeba ksiet idjaru l-karozzi tagħhom wara proċess ta' spray painting li sar fuq bastiment Taljan fit-tarzna tal-kumpanija Palumbo. Bħalissa qed issir inkjesta maġisterjali dwar dan il-każ. Sa dan it-tant il-MEPA mistennija tidentifika linji gwida li għandha segwi l-kumpanija Palumbo sabiex episodju bħal dan ma jirrepetix ruħu. Se tkun qed tesiġi wkoll fuq xogħol ta' blasting li jsir użu tal-ilma, ukoll isir low pressure blasting, kif ukoll jintuża materjal nadif u mhux materjal riċiklat. Dalwaqt fil-jiem li ġejjin se nkunu qegħdin bħala Kunsill Lokali ta' Bormla kif ukoll il-Kunsill Lokali tal-oħrajn fil-Kottonera se jkunu qegħdin jiddiskutu mal-MEPA dwar kif nistgħu nimpruvjaw l-ambjent tal-madwar fir-rigward ta' Palumbo. Min barra li qed investiga dan il-każ, il-Palumbo qed investiga wkoll l-inċident li seħħ nhar is-7 ta' Ġunju meta r-rig ta' żejt inqaleb fuq naqgħa waħda waqt li kien qed isir xogħol fuqu. Fortunatament ħadd ma weġġa f'dan l-inċident, iżda kemm ħaddiema kif ukoll residenti fil-viċinanzi esprimew it-tħassib tagħhom għal dan l-inċident.